Is-siġilat ftehim għal 3 snin bejn il-Fondazzjoni għal ħarsien tas-Servizzi Soċjali u l-Fondazzjoni Suret il-Bniedem sabiex vittmi ta' vjolenza domestika jsibu saqaf fuq rashom f'dar Tereża Spinelli fil-Belt Valletta. Il-ftehim se jwassal biex il-Gvern ħallas is-somma ta' 168,000 euro kull sena għal 3 snin biex il-Fondazzjoni Suret il-Bniedem toffri akkomodazzjoni lil 15-il vittma kuljum li jiġu referuti lilha mill-Aġenzija Appoġġ. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal ftehimiet ta' kooperazzjoni bħal dawn. Jkun qed jgħin għax dan huwa ftehim għal 3 snin, mifrux għal 3 snin fejn ħajjipprovdi għal 15-il persuna li jkunu referuti hemmhekk mill-FSWS li jkunu vittmi ta' vjolenza domestika. Persuni ta' vjolenza domestika li diġà ħarġu mid-dar, diġà marru first stage shelter, imissa ħajmorru għal shelter iktar fit-2 second stage fejn ikollhom ukoll għajnuna ta' professjonisti. Dar Tereża Spinelli hija shelter tat-tieni stadju, jiġifieri l-persuni li jiġu riferuti fiha jkunu għaddew mill-istadju tal-ħtieġa li joħorġu mill-post fejn kienu joqogħdu mal-eks ieħeb tagħhom, il-persuna li jabbużhom. Il-Ministru Falzon żied jgħid li fejn tidħol il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali hemm 20 ftehim ma' diversi għaqdiet mhux governattivi li jipprovdu xi tip ta' servizz għal persuni vulnerabbli. Dan permezz ta' ftehim pubbliku soċjali li din is-sena jlaħħaq 8,200,000 euro.